Marija Immakulata hija stedina għalina l-koll biex anke aħna bħala ngħixu ħajja l-bot midlub. B'din ix-xewqa f'qalbna ejjew nagħtu bidu għal din l-Ewkaristija billi nqumu bil-wifqa ħalli nilqgħu magħna l-Kardinal Mario Grech flimkien mas-saċerdoti tal-parroċċa. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kum. Nistieden lill-kappillan tagħna Dun Brian
biex wassal kentejn ta' merħba l-eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Grech. Permettili nsejjaħlek Aziz Kappillan. Naf illi f'intervista li kellek ftit tal-jemilu stqarrejt illi l-unika xewqa illi qatt kellek kienet li ssir kappillan. U naħseb illi din tfisser ħafna, speċjalment għal din il-komunità parrokjali tagħna illi tagħha biss kont kappillan. U allura naħseb anzi ċert illi is-sena ta' parrokat tiegħek ta' din il-komunità kienet sena speċjali għalik. La wasalt biex stqarrejt illi l-unika xewqa li qatt kellek kienet li tkun kappillan ta' parroċċa. U jekk għalik is-sena li għamilt bħala kappillan kienet sena li sallum għadek tos, perswas li nkun nesprimi dak li llum il-kol kemm aħna qegħdin inħossu. Anki għal din il-komunità kienet sena li dawk illi fostkom xuwa jiftakru b'tant għoża. Klarja pastorali friska li jirnexxilek trawwem f'dik is-sena, il-ħeġġa tiegħek biex tkun qrib il-familji, fuq kollox l-entużjażmu li kellek biex twassal lil Ġesu Kristu fil-qlub ta' kull membru ta' din il-komunità parrokjali għadhom ċari fil-moħħ u l-qalb ta' ħafna. U allura llum b'ferħ kbir imma wkoll għaliex lew b'ċertu gburija din il-komunità parrokjali tagħna tilqek biex magħha tiċċelebra l-ewwel Ewkaristija magħna wara li l-Papa Franġisku għażlek biex tkun wieħed mill-kardinali qrib tiegħu. Inweduk li kif se nagħmlu matul din qudiesa permezz tat-talb tagħna ser nibqgħu dejjem viċin tiegħek kif ċerti li int ser tibqa' viċin din il-komunità li tant ħabbejt u li perswas li ser tibqa' tħobb. Grazzi. Aziz Kappillan, u tej fis-saċerdozju, poplu Talla, f'dejn il-komunità parrokjali, din il-knisja li tammar fid-djar ta' din il-lokalità, ta' din il-merħba illi qegħdin tagħtuni. U l-preżenza tagħkom ninterpretaw mhux biss preżenza affettiva tal-imħabba tagħkom imma wkoll bħala impenn biex nibqgħu mixjejn flimkien il-quddiem. Jiena kif tafu l-Papa poġġieni responsabbli minn dak li jissejjaħ is-sinodu, ġifieri il-mixja tal-Knisja flimkien. Dik il-mixja jimbdejta hawnhekk. Wara li rċivejt il-mamudija fil-parroċċa Dummi il-qala li kunna noqogħdu fil-bidu, imma prattikament jiena hawnhekk trawwamt. Kumpanjawni illi mexxewni jib ma nibdax il-lista għax ma nispiċċax u f'moħħi għandi saċerdoti, speċjalment il-kappillani ta' qabli, f'moħħi għandi ir-reliġjużi, kont l-iskola tagħhom hawnhekk is-Sorit Karmelitani, f'moħħi għandi il-piccolo kleru, jien kont tabbat minn hawn bdejt. Nsellem lil min kien jieħu ħsiebna. Imma f'moħħi għandu wkoll lilkom
ħafna mill-lajċej illi kienu forċina u għadhom forċina sal-lum. Għalhekk għandi sens qawwet ta' gratitudni lil dawk illi għenuni mitt il-passi tiegħi, imxew flimkien miegħi, imxejt flimkien magħhom u nitolbu flimkien ħalli din il-mixja ma tiqafx imma tkompli tiġbor madwara iktar bnedmejn biex nimxu wara il-mulej Ġesu taħt il-ħarsien tal-umtana ta' Sukkors u tal-patron tagħna San Grigor. Bib nibdew din l-Ewkaristija tagħna billi narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox li l-komputi li nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email. Bil-ħallejt dmirijieti, tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija d-Dejjem Verġini, il-lanġi u l-qadsin kollha u li l-komputi tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus, bonum laudamus te, benedicimus te, adoramus te. Gratias agimus tibi, proptere maniam gloriam tuam. Domine Deus et Deus Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus.
dexteram Patris, miserere nobis, gloria solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Santissimus, Jesum Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Nitolbu. U Alla, bit-nissejl bla teba tal-Verġni mqazza Marija, inti ħejjejt amara xierqa għal-ibnek. Kif inti qist minn qabel il-mertej tal-istess ibnek biex ħarist lill-ommu minn kull teba ta' dnub, għamil li aħna bit-talb tagħha naslu safja għandek. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li mek jiex wisaltam fl-imkien mal-Spiritu Sant għal dejjem ta' dejjem. Fl-ewwel qari nisimgħu s-silta mill-ktieb tal-Ġenesi li turina kif wara drub tal-bniedem Alla xorta jibqa' jħobb lill-bniedem. Imbagħad fit-tieni qari San Pawl jurina kif Alla żilna biex ngħixu fil-qudusija. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adan kien missiġra, il-mulej Alla sejjaħlu u qallu, fejn int? U wieġbu, għax smajt ħossok fil-ġnien u billi jien arwien, sajt u staħbejt. U qallu, me qallek li jint arwien? Jaqaw kilt missiġra li qedlek ma tikolx minnhom? U wieġeb Adan, il-mara li tajtni miegħi hi tatni missiġra u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu li għamilt? U l-mara weġbitu, is-serb daħak bija u jien kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb, tal-li għamilt hekk, int tkun li żiet misħud fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi kollha. Inti timxi għal zaqqek u tiekol it-trapp għal ħajtek kollha. In-nissel mibeda bejnek u ben il-mara, ben nislek u ben nisilha. U jaffiġlek rasek u int tattanlu għarqubu. U lil-martu Adam semmija Eva għax kienet om il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu flimkien għandna lill-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Għannu lil-mulej għanja ġdida Għax għamel x'għamlet leġubijiet. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Ġibitlu r-rebħa il-leminija tiegħu u id-drieħ mqaddes tiegħu. Għandu lill-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjubitu u fil-fedeltà tiegħu għal dar Iżrael. Raw it-truf kollha tal-art, is-salvazzjoni ta' Alla tagħna, għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Qari mill-lettra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Imbierek Alla u missier sietna Ġesu Kristu li mliena b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smawiet fi Kristu. Ekku għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana li nkunu għalih u diet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu skont ma oġob l-rieda tiegħu, għat-tifħid tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mliena fil-għażiż tiegħu. Fih aħna wkoll konna magħżula, iddestinati minn qabel, skont il-pjan infassal minn qabel. Minn min imexxi kollu skont il-fema tar-rieda tiegħu
sabiex inkunu għat-tifħir ta' glorja tiegħu. Aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu, il-kelma tal-mulej. Ejjew nilqgħu tabbira tal-Vanġelu billi nqumu bil-wifqa u nkantaw flimkien l-Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien l-Anġlu Gabriel kien mibgħut minn Alla f'belt tal-Galilija jisimha Nazaret. Anċebba marsa ma' raġel jismu Giuseppe mid-dar ta' David. U x-xebba kien jisimha Marija. Daħal għandha u qalilha sliem għalik mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Għal dan il-kliem tħawdet u bdiet titħasseb bejna u berruħa x'se tfisser dik it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha tibżax Marija għax inti se tnissel fi ħdanek u jkollok iben u ssemmih Ġesu. Huwa jkun kbir u jkun jissejjaħ Bien l-Oli u l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jisaltan fuq dar Ġakob għal dejjem u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Iżda Marija qalet il-Anġlu kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Weġiba l-Anġlu qalilha l-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-Uli tixħed id-dell tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis u jkun jissejjaħ Bin Alla. U wara, il-qariba tiegħek Eliżabetta hija wkoll nislet iben fi ħdana. U dan huwa 6 xahar għalija li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn ħdejja. Il-kelma tal-mulej. X'qatt
x'qatt seta' joħroġ minn Nazaret. Imma il-pjanijiet ta' Alla mhumiex il-pjanijiet tal-bnedmin u il-mod kif jimxi Alla kapaċi jħawwadna. Kif naħseb tista' tħawwad din il-missjoni ġdida li il-Papa qed jafdali x'qatt seta' joħroġ minn ta' kirċen. Illum ħanagħmel omelija differenti ta' ankellimkom biex ħanagħmel. Qed ngħid hekk mhux għax m'għandix stima, għoża, rispett lejn din il-komunità, lejn il-parroċċa tiegħi, imma toqgħod tgħid mhux veru min kien jgħidilna illi tifel li trawwam fuq laqas dawn il-bankijiet kienu oħrajn. Imma f'dawn is-sankristijaj fiċ-ċentri tal-Azzjoni Kattolika fiċ-ċentru l-Leġjun ta' Marija. Imma din ir-realtà tiegħi dan huwa Alla tagħna. Għażla li jekk ma anqlitx domandi fikum, imma fija anqlet ħafna domandi ta' taħsbux laħatta hekk. U fimt dak li l-anġu li jgħid lil Marija. Kollox huwa grazzja. Kollox huwa grazzja. Meta l-anġel qalilha int mimlija bil-grazzja. Allura għamli l-qalb. Għax int maħbuba mill-mulej. Int Alla ħa grazzja miegħek. U ħbib tiegħi jien hekk ninterpreta din il-bidla li seħħet fil-ħajja tiegħi għax mhix bidla żgħira li kollox huwa grazzja. Iktar u iktar meta jien naf li l-nifsi jiena naf il-limiti tiegħi. Jiena niftakar meta kien sena ilu f'Settembru tas-sena li għaddiet u sejjaħ lil Papa Franġisku l-ewwel darba. Hekk konna ma' mejda żgħira, konna ħanniklu għax qalli ejja kull miegħi. U bdejna niklu qalli ħanilek għalfejn sejjaħtlek għaliex imbagħad ma tikulx hemm ma ngħidlekx ħatibqa' taħseb x'ħanilek. Ejwa. U għalli jiena rridek ħalli tkun f'dal-uffiċċju. Ġifieri tkun segretarju tad-dikasteru tad-dipartiment li ħsieb is-sinadu tal-isfijiet għax inqalli imsornajja niżlu f'riġlejja. Għax jien naf li nnifsek. Imbagħad jien bdejt nagħmlu qis id-diffikultà qedlu bħal Madonna. Kif ikun dan? Jien qedlu ma kif ikun dan? Santità. Qedlu għax u ħanejt għax u qalli żomm daqsxejn. Qalli jien naf. Issa x'jaf ma nafx. Però xi qalli jien naf taf x'qedlu qedlu inti tista' tkun taf ħafna affarijiet. Però ma tafx lili kif jien naf lili nnifsi. Għax jien naf lili nnifsi bil-limiti u bid-djufija tiegħi. Qalli dak ħallih f'idejja. Li dak naraħ jien. Qedlu ma qed ngħidlek jien min jien. U allura hemmhekk jien kelli nagħmel dik li għamlet il-Madonna ta'
nagħmel qabża fit-tlum. La darba trid minni hekk, allura jiena hawn jien il-qaddej tiegħek. Infatti tani ġimgħa biex naħsibha u wara ġimgħa rġejt murt għandratlu għall-imħabba li għandi lejn il-Knisja u lejn il-Ministeru tiegħek, Petrejn, jiena hawn jien biex nagħmel ir-rida tiegħek. Matul din is-sena li għaddiet ħbib tiegħi bdejt isur ninduna għalfejn dieħel għax għadni ma tħallx sewwa. U qed niġi konxu kemm dak li jetlu dak inorba minnu, kemm jien għandi, kemm jien ċkejkien. Mhux qed ngħidilkom hekk bl-ebda bl-ikbar sinċerità għax intom li tafuni assejs, tafuni kappellon, tafuni jisqof u tgħidu hekk. Però nassigurakom l-ewwel nett ma nafx għaliex il-bambin sejjaħli għażel lili. Żgur li hemm ħafna isqifijiet intelligenti iktar minnej, studjaw ħafna iktar minnej u qaddisejn iktar minnej. Imma narġa' ngħid, kif ikun dan? Qalet Marja lill-Anġlu. Jien ngħid kif ikun dan? Minkejja il-limitazzjonijiet li jiena għandi, tajjeb. Imma mbagħad jiġini dan il-passaġġ tal-Vanġelu f'moħħi. Kollox huwa grazzja. L-inizjattiva ma telqitx minnek, ma telqitx minni. Ma fittixtix jien. Jiena għamil li sejħa u dik is-sejħa qedlu hawn jien. U allura fiduċjuż li il-grazzja jifir l-imħabba tal-Alla, l-erf tal-Alla jimla il-vojt li jem ġewwa fija. B'din l-attitudni qed nagħtibitu għal din il-missjoni tiegħi. U dan japplika kemm għax-xogħol li tani sena ilu bħala kap ta' dan id-dipartiment u anke issa li sejjaħli biex nkun membru fil-kulleġġ tal-kardinali. Jiena isaqsuni, issa x'ħadd tagħmel bħala kardinal? Jien ngħidilhom ma nafx dan. Fis-sens irrid nitgħallem xi ħaġa. Iva tkun hemm ħalli xi nisejħilna biex intoħ xi parir, imma jien ngħid narġa' ngħid jien minn ħabdi xi hekk. Jien xi parir ħantu. Allura jien bħal-Madonna jien konxu ħafna taċ-ċukunija tiegħi imma fl-istess ħin tat-tjubija ta' Alla, tal-kubur ta' Alla. Xeħet għajnieh fuq iċ-ċukun tal-qaddija tiegħu tgħid il-Madonna fil-Magnificat. U hekk għamel miegħi. Sa mill-bidu hemm mhux issa biss, anke meta sejjaħlej għas-saċerdozju, kappellan, isquf, imma illum inħossa iktar. Imbagħad la darba jinkonxju mill-ċkunija u mid-difetti tiegħi. Ifisser li jiena nisbalja. Ifisser li jiena għandi d-dnub tiegħi. Għax anke il-kardinal iqir, anke l-isqof iqir.
tipoġġuniex fuq l-ebda pedestal. Aħna bnedmejn bħal kulħadd u laqqas tistaġbu x'in niżbaljaw. Imma jiena konxju illi din il-grazzja tal-Alla tikber fija x'injien niżbalja. San Pawl jgħid fejn kutur id-dnub, kutrut il-grazzja ta' Alla. Tifhim għadejn? Ħantikom eżempju biex tifhmuni. Hawnhekk hawn ħafna ġenituri. Meta it-tifel jew it-tifla tkun imqarba u stonota u disklu jew diskna, tħobba iktar. Ġenitur ma ibn li huwa dajjef jippreferih mill-oħrajn. Hekk jagħmel Alla magħna ħbibtiegħi. U allura jekk jien konxju illi jien suġġett għall-iżbal, jien suġġett għad-dnub, però rrid ħares lejja f'dejn l-ottika illi anke xejn naqa propju donnu trid taqa biex tħiss lejt ta' Alla terġa' tiġbrok mill-art. Jidher li Santa Teresina tal-Bambin Ġesu kienet tgħidha din ġvieru. Kollox huwa grazzja. Anke ippermettuli id-dnub. Jidher anke l-iżbal. Għaliex jekk meta l-bniedem jidneb, imbagħad jiddispjaċih, jikkonverti u jerġa' jibda mill-ġdid. Dik hija grazzja. U allura jiena dieħel għal din il-missjoni li qatt ma ħlomt u qatt ma kelli esperjenza tagħha b'din il-fiduċja li hemm il-grazzja tal-Alla timla il-baħr, il-vojt. U tant hija kbira din il-grazzja illi kważi kważi m'hemm l-ebda disgrazzja. Għax il-grazzja tal-mulej tkeċċej kull xorta tad-dlam, tirbaħ kull xorta tal-limitu. Jien naħseb illi il-Madonna tifhimni l-lejla. Għaliex iju koll għaddiet minn dan kollu. Iju koll kella il-momenti inċerti tagħha, però kella ċertezza waħda li Alla huwa magħha. Il-mulej miegħek, la tibżax għal l-Anġelu. U dak inħossu qed jgħidu anke lili. Il-mulej huwa miegħek, la tibżax. Qed ngħid dan mhux biex nagħmel xi stqarrija. Hekk qedtilkom nħossni f'kuntest ta' familja u qed nagħmel riflessjoni li ma nagħmilha mkien iktar. Ma nagħmilha magħkom. U nagħmilha magħkom biex nagħmlilkom il-qalb, biex nagħmlilkom kuraġġ. F'ħafna affarijiet, f'ħafna aspetti. Jiġifieri liġ kien wieħed jew waħda fostna fis-sens wiesa' tal-kelma għamel il-qalb ngħidilkom. Għaliex kollox huwa grazzja. Aħna mimlijin bil-grazzja ta' Alla, bl-imħabba tiegħu. Aħna persuni li Alla innamra magħna. U għalkemm in-natura tagħna, l-għaġna umana tagħna fija id-difetti tagħha, fija il-limitazzjonijiet tagħha, id-djufija tagħha, teqtewx qalbhom. Min jaf kemm kien hemm waqtiet ġvieru fil-ħajja personali, fil-ħajja tal-familja tagħkom,
fil-ħajja tal-komunità tagħna ħbib tiegħi, fil-ħajja soċjali tagħna. Ikun hemm mela ma jkunx hemm waqtiet fejn taqta' nnifs u tgħid mhux ħanasal, mhux ħanaslu. Għamel il-qalb. Veru li inti taf lilek innifsek, taf sa fejn tista' tasal, imma Alla jaf iktar minnek. U kif is-soltu ngħidu skont il-muntanja jagħtiha is-selġ. U nispiċċa bdejn. ċaħat għallej għax poġġajt 3 muntanji jen 3 għolijiet fuq l-istemma. Għettoj dik hija l-armata għawlix, mux 3 muntanji jew 3 għolijiet. Għalli mela ħajkulluk ħafna selġ fuq għax għandek 3 għolijiet u l-bombejn ħajjimli jumluk bil-grazzja tiegħu. Dik mhux l-emblema tiegħi hija l-emblema tagħna. Is-silġ ta' Alla, l-grazzja tal-Alla mhix ħatonqos. U nitolbu lill-Madonna ħtenna, nitolbu lil San Gregorjen naħbib tiegħi. Jien xi ħadd għalli issa ħadd fil-konklavi u x'hekk. Ġifieri meta jmut Popa irridu nażlu ieħor. Għalli kjażlu lilek, għetlu kjażlu lilek tibqax temmen fl-Ispirtu Santu. Imma biex ġifieri serħu ruskum anzi. U anke fid-dal ta' dillettilkom tafu li minnex kandidat. Imma ċaħat għalli kjażlu lilek tinsex li inti ġej inti ibn Gregorju. Allura għażil dok l-isem. Jina narġa' ngħid nassigurukom jina qatt ma ħlimt li ħankun isqof winqas kardinal u lanqas remotament però imnuni ta' jinxħat għalli inti sħat tkun eligibli, mux teleġi tażil, imma tista tiġi mażaw, laqqas kont għaddet minn muħħedej. Iġi mandi met ngħidilkom b'sens ta' mħabba u b'sens ta' appartenenza għal din il-komunità, ġifina l-isem ta' Gregorju ħanġorru f'qalbi. Jekk tiftakru ftit tal-ġimatilu, insomma ftit ċurilu meta spiċċaj għamilt il-qoddisa tal-iluq tal-Ministeru tiegħi bħala isqof tagħkom. Il-kappellan tagħni kwadru ċkejkien bl-immaġini tal-kwadru titolari. Dak qiegħed fil-kamra tiegħi, jien bħalissa f'kamra waħda qed noqgħod għand il-Patrietta Kostiljoni. Qiegħed fil-kamra tiegħi u allura għajnejja jaħbtu miegħu kontinwament. U dak xi jfisser li jien kontinwament niftakar li jien ħriġt minn dejn il-parroċċa maħbuba tiegħi. Grazzi. Flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu. Ben waħdini ta' Alla. Nissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollu. Għalina l-bnedmejn u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu. U sar bniedem
salbuħ għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu tifnuħ. Fit-tielet jum għamin bil-luwiet skont il-kobba mqazza, tal-sema jiet fuq il-lemin tal-missier, u għandi jerġiġi bil-glorja xamil ħaq mill-ħajjejn u l-mejtejn. Is-salb tiegħu ma jkollix tmiem, l-Ispirtu Santo u lej li għad il-ħajja li ġej mill-missieru mill-liben, l-umqjum weġġa fl-imkien mal-missieru mal-liben, u li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, l-istqar omdija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiel il-ħajja ta' żmien li ġej. F'dan il-jum li fih qed nitfew ħarsitna fuq l-om tagħna Marija Immakulata ejjew indur lejn Alla l-missier tagħna u bl-interċessjoni ta' din l-om inresqu it-talb tagħna. Mulej Ġesu, namlulek illum talba ħirqana għal Kardinal Mario, wieħed minna, biex tkompli tieqaf miegħu fil-missjoni ġdida li qed tafdalu. Nitolbuk mulej biex bħalma ħarist lill-om tiegħek u tagħna Marija minn kull teba ta' dnub, hekk tħares lilna mill-perikli tal-ruħ u tal-ġisem. Nitolbu. Nitolbuk mulej Ġesu għal komunità parrokjali tagħna. Bl-eżempji sbieħ u qaddisa ta' dawk ta' qabilna nibtu xekk ħafna vokazzjonijiet qaddisa. Amen li anke aħna llum ikunu ta' sapport għajnuna ma' dawk li inti sejjaħ biex jimxu warajk fit-triq tas-saċerdozju u tal-ħajja reliġjuża. Nitolbu. Iqaf mulej mal-benefatturi ta' din il-komunità parrokjali tagħna. U li dawk li ħallew din id-dinja għatjom il-missieħ dejjem miegħek fis-sema. Nitolbu. Irrodulek ħajru Alla missier tagħna tal-imħabba kbira li għandek lejna u lidek. Bl-interċessjoni tal-om tiegħek u tagħna Marija, tal-patrun tagħna San Grigor, ta' San Giuseppe, l-lum il-Papa ħabbar illi mill-lum sa bħallum sena fil-Knisja ħatkun sena Giuseppina. Il-qadawn ix-xewqat li għandna kemm ressaqna għandek bi Kristus Sidna.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sejrin nofrulek fis-solennità ta' tnissejl bla teba tal-Verġni imqazza Marija biex kif lila tajta l-grazzja minn qabel u ħarista minn kull teba ta' dnub hekk ukoll lilna bit-talb tagħha teħlisna minn kull ħtija bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej misser qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irruttulek ħajr. Inti ħarist lill-Verġni imqazza Marija minn kull teba tad-dnub tan-nisel. Żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek. Bekk ħejjejta bħala xierqa għalib u fija wrejt il-bidu tal-Knisja l-arusa tiegħu kollha sbuħija bla ebda tiknixa jew teba. I bħala il-Verġini l-aktar safja kella ġġejb fid-dinja lill-ibnek il-ħaruf bla teba li ħassar ħtijietna u inti ħtarta fost kulħadd biex tkun għall-poplu tiegħek avukata tal-grazzja, mera tal-qudusija. Għalhekk nissieħbu mat-tejja tal-anġli u b'ferħ kbejr infaħruk u flimkien inkantawlek. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddis għalhekk nitolbok tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismej li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kla ħal-kalċej reġa rat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex orbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikum u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek aħna namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja il-kalċej tas-salvazzjoni. Burrodulek ħajr għax oġbuk til-qana hawn qudiemek biex naqduk. Mitċu kontana nitolbu li l-Ispirtu Santi jaqadna f'ġisew wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Fakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u taqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqof Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Girgor il-Kbir u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li moħħhom jinfaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li jintej fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, il-kull tritent fis-sema u fl-ard. Obżna ta' kull-jum għatina l-lum, aħfrinna dnubietna, għalma naħfru minnu ħati għalin, la daħħalniex fit-ġrej, iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li inti trejt fija. Inti teħ fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għamlu l-paċi xulxin. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Dona nobis pace. Danu l-ħaruf tal-lam, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Permezz ta' din it-qarbina li sejrin namlu f'dan il-jum aziz tal-Immakulata, nitolbu lil mulej Ġesu biex jedna, anke aħna nkunu notfa fir-ruħ tagħna. U bekk ngħixu dik il-ħajja qaddisa li l-missier tagħna tas-sema jixtieq minn kull wieħed u waħda minnha.
nitolbu. Mulej Alla tagħna li tqarbina mqazza li għamilna tfejjaq fina l-ġrieħej ta' dik il-ħtija li minna baġi bi kbejjen tħares lill-Verġni mqazza Marija fit-tnissejl tagħha bla teba bi Kristu Sidna. Nodu minuta bil-qeda, ek fit-tmiem ta' din l-okkazjoni biex ngħidu hekk storika l-parroċċja tagħna, ek nixtieq ngħid kelma ta' grazzi lil kull min għen biex il-lejla stajna nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni tant sabiħa. Ma nixtieq insemmi l-ħadd għax nibża li ninsa xi ħadd, però ippermettu li ngħid kelma ta' grazzi kbira lil kull min ta' daqqatejn biex naddafna kull maw. Tafu li għaddej ħafna xogħol bħalissa u kieku ġejtu hawnhekk jumejn ilu jew summa il-bieraħ trabijiet kullimkien kien hawn u l-bieraħ u llum għamlu l-mirakli biex il-Knisja hija f'dan l-istat is-sagristija kullimkien fl-istat illi jixirqu okkażjoni sabiħa bħal din. Grazzi lil ħafna li jenu f'din il-ħaġa. Grazzi lilkom il-kor maestro, l-laqda mużikali San Grigor, li lejla wkoll ta' wissem tagħhom, lilkom saċerdoti u lilkom il-koll lejla hekk qegħdin hawnhekk ngħixu fl-imkien dan il-mument sabiħ. Però żgur li hekk l-ikbar grazzi imur lilek hekk għażejs kardinal tagħna. U meta qed ngħidlek grazzi tal-preżenza tiegħek m'iniex infisser biss l-iktar lejla imma l-preżenza hekk kostanti tiegħek f'din il-komunità. Anki il-kelmtejn li għamilt fl-omelija tiegħek jiġdu dan kollu. Aħna bħala sinjal tal-apprezzana wara ħafna ħsieb u ntellgħu inniżlu issa nofru, ħsibna li nofrulek xi ħaġa li żgur sejjer tuża. Kif diġà kellimtek u kif diġà tkellimna, il-komunità kollha llejla qed tippreżentalu is-suttana l-ħamra li jrid jilbisha bħala kardinal, ġifieri xi ħaġa li bil-fors irid jilbisha. U tajjeb ngħidilkom illi din is-suttana l-ħamra m'iniex se nippreżenta jielu għaliex diġà ppreżentaw, diġà żanżana u għaw dieħel hawnhekk f'dan is-santwarju parrokjali tagħna. Din hija ir-rigal li aħna qegħdin nofrulu. Dan ir-rigal ġej mill-komunità kollha li tanti ferħana f'dan il-mument importanti tagħha. Rigal li għalih tajjeb ngħid illi ikkontribwew il-Kunsill Lokali tagħna, is-Sorijiet Karmelitani, il-Kumitat tal-Festa, l-Għaqda Mużikali San Grigor, l-Għaqda tal-Armar Madonna tas-Sukkors, l-Għaqda tan-Nar u il-Kerċem Ajax Football Club u diversi familji illi xtaqu li jkunu parti minn dan l-apprezzament illi qegħdin nofrulek u li jibqa' jfakrek f'din il-komunità parrokjali tagħna li naf li tant għażiż għalik. Wara din qudiesa se nwassallek ukoll diversi cards, bawguri u talb illi diversi membri tal-komunità parrokjali tagħna xtaqu li iwaslulek f'din l-okkażjoni. U llejla permettilna wkoll illi nofrulek Karlotta biex nibdluha ma' dik li għandek ħalli dejn tibqa' miżmuma hawnhekk b'tant għoża fil-parroċċja tagħna. L-aħħar kelma għal darb'oħra grazzi mill-qalb, ibqa' qrib tagħna u meta tkun għawdex, meta tkun kerċem, ftakar dejjem li din il-Knisja hija t-tieni dar tiegħek ta'. Grazzi mhux biżżejjed.
ta' dak kollu li intom għamiltu miegħi u tagħmlu miegħi. Tagħmlu ħafna iktar minn dan ir-regal li offrejtuli li meta libbistuni allura is-suttana l-ħamra mhux biex niddandan imma kif is-sultu jgħidilna l-Papa biex niftakru li aħna rridu naqdukom sakemm inħammġu jdejna anke bid-dmija tal-ġerħat tagħkom. Dak l-aħmar tal-kardinali li mbagħad isejb l-aqwa espressjoni tiegħu fid-dem tal-martri. Id-dem tal-martri ma jfissirx biss jaqtewlek rasek ta'. Intom tafu iktar minni hemm diversi forum ta' martirju, hemm diversi forum ta' tbatija inġusta. U anke jien ta' ġifieri ngħaddi minnhom dawn. Ma kolli ngħid dan ir-regal li qegħdin tagħtuni jiena ninterpretah li libbistuni b'ħafna affarijiet sbieħ. Ġo din il-libsa jiena għalkemm hija ħamra nara ħjut tad-deb. U dan il-ħjut huma id-diversi għajnuniet li sibt matul dawn it-63 sena li jieni fiħdan din il-familja. Kien hemm ħafna ħajjata dawn. Jien il-lejla attentat li nsemmi u ma nsemmejx imma kif qed int nibża li imma ma rridx li l-biża li nħalli xi ħadd barra. Allu jien jiġuni f'moħħi pereżempju Vittoria. Biżejjed ngħid Vittoria Zuppardi. Biżejjed ngħid pereżempju Ġanna tal-Baron mill-komunità tiegħek. Jiena jiġuni f'moħħi Karmina Abu Ħaġar. Dawn katekisti tiegħi, Leġjon Nazzjon Kattolika. There's a happy